Illum Malta fakret il-61 sena minn meta Malta saret indipendenti. Dan wara snin ta' ħakma barranija bl-aħħar waħda tkun dik Brittanika. Dan kien l-ewwel pass miksub mill-gvern immexxi mill-Prim Ministru George Borch Olivier biex imbagħad wara li tela gvern Laburista fl-1971 Malta kisbet ir-Repubblika fl-1974 u l-ħelsien fl-1979. Il-ħadd filgħodu ġie organizzat marċ militari mill-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta minn quddiem il-bili tal-Parlament li wasal f'Misraħ San Ġwan. Mal-wasla tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono ingħata salut nazzjonali u saret l-ispezzjoni tal-Gwardja tal-Unur. Ftit wara saret il-Quddisa Pontifikali fil-Konkatedral ta' San Ġwan ikkonċelebrata mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u ntemmet bil-kanta Te Deum. Waqt l-omelija Gallia Kurmi fakkar li l-libertà u l-indipendenza mhumiex xi trofej li nuru iżda responsabbiltajiet li għandhom jitwettqu għal ġid komuni u saħaq li l-indipendenza għandha tkun esperjenza ta' kuljum u mhux biss ċelebrazzjoni annwali u li għandha tidher fatti konkreti ta' ġustizzja, solidarjetà u ħidma għall-għaqda tal-poplu Malti kif ukoll għal ġenerazzjonijiet futuri. Jew nibnu soċjetà fejn l-indipendenza ma niċċelebrawix biss darba fis-sena, imma ngħixuha kuljum b'etika konsistenti favur il-ħajja li turi ruħha fatti konkreti ta' onestà, ġustizzja u solidarjetà u fil-ħidma għall-għaqda kif nitolbu fl-innu Malti sedda il-għaqda fil-Maltin u s-sliem. Imbagħad tpoġġew il-fjuri fuq il-Monument tal-Indipendenza fil-Furjana mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u l-Aġent Prim Ministru Owen Bonnici kif ukoll il-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch. Wara ġew sparati 21 tir bħala salut u indaq l-innu Malti.